Illum xi ħaġa differenti, bħalna di xi suġġerimenti lil min qiegħed preżenti. Jekk ma tixtieqx tissalla baħrab il-bogħod aħrab, jekk ma tridx tispiċċa titalla baħrab il-bogħod aħrab, il-bogħod aħrab. Aħrab aħrab il-bogħod ħabib, aħrab il-bogħod għax triqtek qatt ma ssib. Aħrab aħrab il-bogħod ħabib, dik it-triq misħuta lejja għaddi tkun qrib le għax dik xibka li minna diffiċli biex tiġi meħlus, toħodlok kull m'għandek is-saħħa u anka il-flus, b'hekk m'għandek x'għalfejn tkun kemm xejn kurjuż għax jekk hemm il-kursi ta' Monox tkun qed tagħmel mus. Jekk jistidnuk magħhom tkunx inkluż mill-ewwel lejt le għax mill-ewwel jibda l-abbuż, grupp ta' daħ suspettuż jaf ikun perikolus u tispiċċa ġo ċirku diżastruż. Aħrab il-bogħod ħabib, aħrab il-bogħod għax triqtek qatt ma ssib. Aħrab il-bogħod ħabib, dik it-triq misħuta lejja għaddi tkun qrib le tispiċċa blen ġo widnej ġej minn hemm u minn hawn, kuljum tisimgħu u ifakrek fi dragun li rabbej u tibqa' tisimgħu kull li trid titimgħu. B'hekk aħrab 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 il-bogħod, aħrab il-bogħod, aħrab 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 dik it-triq misħuta lejja għaddi tkun qrib.